Shaukat Ali Chaudry flimkien ma' martu Asia Parveen Shaukat u numru ta' kumpaniji wieġbu Mhux Ħatja brabta ma' akkużi kriminali xprunati mill-inkjesta tal-Vitals. Shaukat Ali der qudiem il-Qorti l-Erbgħa filgħodu kif tressaq b'ċitazzjoni fost l-akkużi li ikun mixli bihom hemm dawk ta' ħasil ta' flus, miżappropriazzjoni, promozzjoni u partiċipazzjoni attiva f'organizzazzjoni kriminali u korruzzjoni. Miegħu kienu akkużati numru ta' kumpaniji reġistrati f'ġurisdizzjonijiet varji, inklużi f'Dubai u fit-Tuneżija, li madankollu ma ġewx notifikati. Sa dan it-tant fl-istess seduta l-prosekutur Rebecca Spiteri talbet biex ikun hemm emendi fl-akkużi flimkien ma' separazzjoni tal-proċeduri, id-difiża ma oġġezzjonatx għal dan u t-talba ntlaqat mill-Qorti kif irrimarkat li l-bidliet ma jaffettwawx il-merti tal-akkużi. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll numru ta' ordnijiet ta' ħtif u friżar tal-assi, l-ewwel waħda fil-konfront ta' Shaukat Ali Chaudry għas-somma ta' 30 miljun euro, intalbu wkoll ordnijiet ta' friżar tal-assi fil-konfront ta' VGH Europe AG, Mount Everest Investments Limited, STE Health Company, The Global Assets Holdings Limited, Mount Everest FZ LLC u Mount Everest General Trading LLC. Uħud minn dawn l-ordnijiet fosthom dawk fil-konfront ta' Shaukat Ali intlaqgħu mill-Qorti. Fuq il-pedana tax-xhieda der l-ispettur tal-FCID Wayne Rodney Borch li spjega li hu kien assenjat biex jassisti lill-Maġistrat Gabriella Vella fl-inkjesta tal-Vitals. Fosthom billi jtella n-nies imsejħin biex jiġdu fl-inkjesta. Propju tlieta l-Qorti ordnat li jben Shaukat Ali Chaudry jista' jgħaddi ġuri wara li kien hemm biżżejjed evidenza kontrih. F'aktar proċeduri wieġeb Mhux Ħatja wkoll Wasay Attaoul Bhatti, avukat bbażat fl-Iżvizzera u kienet tirrappreżenta kemm lilu nnifsu kif ukoll il-kumpaniji ARKIVJI AG u Spring Healthcare Services AG.